Din Ivi, fekruna salvata mill-baħar u li fl-aħħar jiem reġgħet inħelset fl-ambjent naturali tagħha. Fl-aħħar sena kienet qed tiddewwa fiċ-ċentru ta' riabilitazzjoni ta' Nature Trust wara li familja sabita feruta fil-baħar u għaddieta lin Nature Trust. Il-bajja tal-mixquqa minn fejn Ivi reġgħet inħelset fl-ambjent tagħha hija waħda minn 10 bajjiet f'Malta li flimkien ma' 3 oħra f'Għawdex irċevew il-Bandiera Blu 2025, ċertifikazzjoni ekoloġika prestiġjuża li tikkonferma li laħqu standards għolja. Dan ir-rikonoxximent internazzjonali jingħata mill-Fondazzjoni għall-Edukazzjoni Ambjentali jitmexxa lokalment minn Nature Trust Malta. Sabiex bajja tikkwalifika l-Blue Flag trid tilħaq aktar minn 30 kriterju brabta mal-kundizzjonijiet ambjentali, l-edukazzjoni, s-sigurezza u anke l-aċċessibilità. Din hija xi ħaġa li turi li l-beaches ta' Blue Flag huma beaches ta' kwalità u ta' sostenibilità. U għalhekk minn hawn nixtieq nifraħ ħafna l-MTA u ħaddiema tagħhom tal-xogħol siwi li jagħmlu biex ilħaqna dal-livell huwa livell għoli ħafna u anke dawk il-lukandi li jġġojnjaw ukoll biex inkomplu nagħtu għal Malta turizmu sostenibbli u ta' kwalità wkoll. Id-Deputat Prim Ministru Ian Borch, responsabbli wkoll mit-turiżmu qal li l-Bandiera Blu mhijiex biss simbolu imma wkoll riflessjoni tal-impenn biex titħares is-sbuħija naturali tal-ibħra madwar il-Gżejjer Maltin. Ħlief għal żewġ bajjiet immexxija privatament mill-lukandi, ix-tajtiet Bandiera Blu kollha f'Malta u Għawdex huma mmexxija mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu mill-Ministeru għal Għawdex u l-ippjanar. Ħidma li ssir is-sena kollha però tibda tidher fix-xhur tas-sajf. Dan huwa importanti għalina sabiex dejjem intejbu s-servizzi li joffri dan il-pajjiż, servizzi li ma jingħatawx biss għat-turisti imma l-poplu Malta residenti ta' pajjiżna. Barra mit-13 il-bajja Bandiera Blu, il-bajja ta' Xwejni fi Żebbuġ Għawdex ġiet rikonoxxuta bħala bajja ta' kwalità li jfisser li laħqet ħafna mill-kriterji applikabbli u tinsab qrib li tikseb il-Bandiera Blu wkoll.